Bdiet it-tieni fażi ta' konsultazzjoni fost l-istudenti tal-iskejjel primarji dwar l-uniformijiet wara li l-ġimgħa l-oħra aktar minn 1000 student fl-iskejjel medji u sekondarji tal-Istat ħadu sehem fi proċess ta' votazzjoni dwar jekk jippreferux tracksuit komda u sportiva jew uniformi kif inhi preżenti. One News żar l-iskola primarja ta' Żurrieq, waħda mill-iskejjel li fihom grupp ta' 13-il student iddiskutew bejniethom kif jixtiequ jmorru lebsin l-iskola. L-istudenti kollha qablu li jmorru l-iskola bit-tracksuit. Qalu li tracksuit hija aktar komda, faċli biex tintlibes u għandha materjal ħafif. Oħrajn tkellmu dwar id-differenza bejn l-uniformi tas-subien u tal-bniet. Għax mbagħad eżempju jekk inkunu ħafna girls iħobbu l-gymnastics. U qas ikun jistgħu jagħmlu xejn. U jien eżempju nħobb nilgħab il-futbol fil-break. Imma fis-sajf bid-dublett biex niġri ma tantx. Jiena żied tracksuit għax hija aktar komda u tkun tista' tiġri iktar biha fil-break u tkun iktar sportiv. Għax iżjed komda u tilbes malajl. Għax aktar komda u tista' tiċċaqlaq aktar biha. Minkejja li l-istudenti li ħadu sehem fil-focus group qalu li jixtiequ tracksuit, qalu li hemm oħrajn li jippreferu jieqbgħu bl-uniformi kif inhi. L-istess hija l-opinjoni tal-kap tal-iskola Paul Sammut. L-opinjoni tiegħi li ikun hemm mix, però tgħidu li għaliex f'postijiet uffiċjali nieħu gost nara l-istudenti tal-iskola tiegħi ikunu smart. Sewwa ikunu puliti, smart u anke nies li jarawhom jgħidu tifhem jgħidu l-istess. Madankollu huwa qal li ma kienx sorpriż bl-għażla tal-istudenti. Ma naħsibx li kienet sorpriża li ma kienitx għaliex huma vivaċi ħafna jħobbu l-isport, jħobbu jkunu liberi u assumejt li jażlu tracksuit. Salvina Muscat li qed tmexxi l-gruppi ta' diskussjoni fl-iskejjel qalet li l-fehmiet tal-istudenti kienu diversi. Kenna minn kull deċiżjoni, jiġifieri min irid l-iskola l-uniformi tibqa' kif inhi, kellna wkoll min irid it-tracksuit u kellna wkoll xi mistoqsijiet fejn qalulna għaliex ma niġux mingħajr uniformi xejn. Kienu minimi imma kellna. Hija saħqet ukoll dwar l-importanza li l-awtoritajiet jikkonsultaw mat-tfal qabel jieħdu d-deċiżjonijiet. Interessanti u kemm hu tajjeb illi nisimgħu x'għandhom xi jgħidulna daw it-tfal għax hija xi ħaġa li ma tistax tispjega. Xi ħaġa li aħna kultant dak huwa nuqqas tagħna li ma nikkonsultawx biżżejjed ma l-istudenti. F'dal każijiet il-primarji vera ħarġet kemm huma kapaċi jitkellmu. Il-konsultazzjoni se tissokta fost l-edukaturi u l-ġenituri li jabatu tfal tagħhom fl-iskejjel tal-Istat lejn l-aħħar tax-xahar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.